Wara l-mewt tal-Papa Franġisku, il-Knisja daħlet f'perjodu ta' stennija. Stennija għal-konklavi u għall-elezzjoni tal-Papa l-ġdid, dak li se jkun is-suċċessur ta' Pietru u r-Raj Universali tal-Knisja. Huwa moment ta' tħejjija għal-kardinali li jiltaqgħu kuljum qabel il-konklavi, talb u diskussjonijiet, mument ta' stennija għal-Knisja kollha li titlob biex l-Ispirtu Santu inebbaħ lil dawn ir-rajja biex jażlunna ir-raj il-kbir tal-Knisja. Insellmilkom u nistedinkom għal 232 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd, Ġesu jidher lill-Apostli f'xatt il-baħar ta' Tiberija. Jarfuh huwa Ġwanni li jarfu l-ewwel u qabel kollox, u mbagħad Pietru b'ħeġġa kbira li jintefa' l-baħar biex jiltaqgħu mal-mulej tiegħu il-xoxt. Ġesu jwettaq sajda mirakoluża u aktar importanti Ġesu jiekol mal-Apostli tiegħu fl-istess xatt tal-baħar ta' Tiberija. Hemm dialogu sabiħ immens li jseħħ bejn Ġesu il-xoxt u Pietru. Għal 3 darbiet Ġesu jitlob lil Xmon bin Ġona jekk iħobbux aktar mill-oħrajn. Kien ċaħdu 3 darbiet hawn lil-lejl tal-passjoni tiegħu u għalhekk għal 3 darbiet biex ifejjaqlu qalbu, Ġesu jitlob stqarrija ta' mħabba minant Pietru, dak li kellu jkun il-blata tal-Knisja tiegħu, il-blata li fuqha kellha tinbena il-Knisja. Inti taf li nħobbok, mulej jistqarr għal 3 darbiet Pietru. U Ġesu jerġa' jsejjaħlu biex jimxi warajh. Ejja warajha. Missjoni li Pietru jilqa' bil-qalb kollha, tant li fl-ewwel qari meħud mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli narawh flimkien ma' apostli oħra jiddefendi ix-xhieda tiegħu illi xandar l-aħbar it-tajba, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu biex kull min jemmen fih jirċievi mhux biss il-maħfra ta' dnubiet imma l-ħajja. Vanġelu atti li jistgħu jkunu ta' dawl għal dan il-mument storiku li qed ngħixu. Nitolbu biex il-mulej jagħtina suċċessur ta' Pietru li jkun marbut b'rabta ta' mħabba tal-aġeb mal-mulej tagħna il-xoxt. U biex bil-qawwa kollha, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, ixandar il-ġmiel tal-Vanġelu. Jalla l-mulej jilqa' din it-karba, din it-talba tagħna ħirġa mill-qalb. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.